It-tielet personaġġ għall-programm tal-lum jafu ħafna minna il-ħalluqin għaliex huwa Francis Scicluna, iktar magħruf magħna bħala ċ-ċaċċis. Ħanatu introduzzjoni ta' dan il-plejer, ex-plejer ta' ħalluqa, tifel luqi bħali u bħalkom. Naraw. Tifel ieħor li ħareġ min-nursery luqija huwa l-attakkant Francis Scicluna. Twilet fis-6 Ottubru tas-sena 1957 huwa aktar magħruf bħala ċ-ċaċċis. Beda jilab il-futbol minn età vera tenera fit-toroq tar-Raħal, il-Bandli u l-Azzjoni Kattolika. Ta' 16-il sena u sħabu kienu waqdu tim tal-futbol ta' Mustaċċa u kienu jilabu diversi lobi ta' biberija ma' timijiet oħra barra mir-Raħal. Għamel xi żmien qasir jilab mal-Miners ta' ħalluqa. L-istaġun 1974-75 immarka d-debut ta' Scicluna mat-tim tal-kbar tal-Luqa St. Andrews li dak iż-żmien kien qed jikkompeti fil-kampjonat tat-tielet diviżjoni. Dik is-sena stess is-Saints ġew promossi għat-tieni diviżjoni u kienu labu għall-ewwel darba miegħu Anthony Fenech ta' Ferisku u l-mibki Reno Spiteri aktar magħruf bħala l-Ankra immexxija mill-coach Tony Kurmi. Dik is-sena Scicluna sab ix-xibka l-ewwel darba kontra Mosta. Loba li kienet intlabet nar l-ewwel ta' frar tal-1976 u kienet spiċċat fid-dro ta' 1-1. Sentejn għaddew, Luqa St. Andrews ġew relegati għall-kampjonat tar-raba diviżjoni fejn reġgħu rebħu il-promozzjoni. Scicluna kien ġi votat bħala l-aqwa plejer tal-kampjonat tar-raba diviżjoni mill-MFA. Baqa' jilbes il-flok aħmar u iswed sal-istaġun 1979-80 u skorja total ta' 22 gowl. Minn hemm bdiet avventura ġdida l-Francis. Il-klabb ta' Żurri wera interess qawwi fis-servizzi tiegħu u rnexxilhom jixtru ħall-ċifra rekord ta' 1250 lira Maltin. Ma' Żurri dam jilab 8 staġuni fejn fost il-partiti li jispikkaw kienu meta telgħu fil-finali tal-FA Trophy tan-knockout għal 3 darbiet u kienu rebħuha fis-sena 1985 kontra Valletta meta Scicluna kien wieħed mill-protagonisti għax skorja l-ewwel gowl mir-riżultat finali ta' 2-1. Il-partita, eżattament, eżatt jibirħu il-plejer ta' Żurri appena f'l-ewwel attakk tagħhom jibħu l-iskor fost il-ferħ tal-partitarji ta' Żurri. U skettarija kienet azzjoni bis-sun cross minn fuq il-linja ċellugija u Franz Scicluna ma kellu l-ebda diffikultà jerem lill-goalkeeper dejjem f'sud. Ma' Żurri kellu l-opportunità li jilgħab fl-Ewropa wkoll kontra Hajduk Split tal-Kroazja, Wrexham ta' Wales u l-Ġermaniżi ta' Bayer Urdingen. Fis-sena 1987 Scicluna reġa' ritorna jilgħab mat-tim ta' Raħal Twelidu u rebaħ il-promozzjoni għall-kampjonat tat-tieni diviżjoni. Is-sena ta' wara Scicluna mar jilgħab ma' Balzan Youth fejn dam 5 staġuni. Għamel xi perjodu fil-kariga ta' player coach ma' l-istess tim u waqaf mill-futbol kompetittiv meta kellu 40 sena. Illum Scicluna jgħix bir-Kirkara u xorta għadu attiv fil-futbol għax baqa' jilgħab ma' sħabu tax-xogħol u ta' kull nhar taħat jinżel il-ground ta' ninfetti biex jilgħab l-11 side bejn il-bib. Mela wara dak is-servizz interessanti dwar Francis Scicluna nilqgħu magħna propju il-plejer, l-ex-plejer tal-Luqa St. Andrews magħna fil-ground fejn jitħarġu il-plejers ta' ħalluqa. U merħba lilek Francis. Grazzi tal-istedina. Grazzi lilek tal-ilqajt l-istedina tagħna speċjalment issa matul din il-ġimgħa tal-festa tal-patrun tagħna Sant'Andrija. U qatt nibda ngħid ma xirrajtek ma l-ewwel qed imma dal-wiċċ mhux ġdid u niftakrek għax meta kont iżgħar ħafna iżgħar niftakrek ukoll tilab ma ħalluqa. Merħba mill-ġdid u nibdew kronoloġikament. Minu Francis Scicluna u kif trabbejt? Fimni, jien trabbejt bħal tfal oħra minn ħalluqa l-istess. Kont immur l-iskola primarja ħalluqa, wara kont attendi l-mużew, mbagħad bdejna l-azzjoni fi żmien Dun Giuseppe Mikallef Alla jaħfillu. U fimni, u dejjem tilab il-ballun ngħidu, hekk il-bandli, konna nilagħbu l-bandli ta' spiss għax qabel l-iskola kienet. Sal-offsinar u battaġa fissati, da questa l-morru l-bandli nilabu. U fimni dejjem kont miġnun wara l-ballu, nilab il-futbol.
kontu ta' 16 sena, bdejt naqraf tit dwarek, formajtu. Kien hemm tim. Eħe. Għalfej ta' mustaċċa. Għat-tim, eħ. Konna nintafgħu kellu ħanut hemmhekk. U konna nintafgħu, mbagħad kien għamel tim. U konna nilagħbu xi friendly, speċjalment mal-Valletta Stallit minn għalija. Konna nilagħbu x-xara tal-Furjana. U konna nkunu kompetittivi, jiġifieri, kellna tim tajjeb. Dak iż-żmien niftakar l-Eli D'Amico l-Kasu, Richard il-Kexkux. Insomma, b'dejjem mifimni, bdejna qisu għax ma kienx hawn lig ta' 16 dak iż-żmien. Allura kienu jorganizzana dawn il-friendlies. Konna nieħdu pjaċiri, ovvja. U kif bdejt allura mal-Luqa St. Andrews? Mal-Luqa St. Andrews imbagħad ifimni jien mal-Miners ftit il-ħadd għax niftakar dak iż-żmien missieri. Kien iktar moħħu biex nistudja, anka biex kont imur nilab. Jisni bil-moħbi, jisni naħrablu. Fim kont nejdlu sejjerem u mur nilab il-futbol. Fim, u fil-faf ftit lab mal-Miners, lab xaħġa zaħira ma ftit. U mbagħad daħluni mal-battim tal-kbar, għal-bidu kont inkun riserv, fimt. U mbagħad tħalt f'lobit hekk biċċiet mill-lobit, dak iż-żmien kellna il-Toni Kormi, kien mill-belt imma kien joqgħod ħalluqa. U dik is-sena, l-ewwel darba fi 74-75 xi ħaġa, kien introduċċa tliet plejers minn ħalluqa. Jiena, Rienu Lankra, Alla jaħfillu, u Twani, Fenek, Ferriesku. U konna ħadna promozzjoni u kienet sena li ħadd pjaċiri għax tkun għadek tifel. Tieħu u dak iż-żmien kien hawn entużjażmu kbir. Pereżempju biex imorru jaraw il-ħalluqa kienu jagħmlu ġiex private. Kienu jagħmlu ġiex private minn fejn il-gażin fimt għax rajber. Fimt. Barra n-nies li kienu jinżlu bil-karozza tagħhom. Kien hawn entużjażmu kbir, ġifieri. U dak iż-żmien fejn kontu se tħarġu? Konna tħarġu, ifhimni għamilna ħabta konna tħarġu ġa l-iskola. Ta' ħalluqa, ajwa. Fimt. U jew jibgħatna xi ġirja, fimt, imma ħafna drabi l-iskola konna tħarġu. Tiftakar xi memorja partikolari jekk matul li kont qed tilab ma' ħalluqa? Ma t-tim ta' għalluqa. Tiftakar il-players li kienu jilabu dak iż-żmien, fimt. Dek kuntat magħhom. Fimni, niltaqgħu, meta niltaqgħu narafhom, fimt, nitkellmu daqsxejn. Fimni, il-memorji tal-promozzjoni. Promozzjoni kienet tkun sabiħa, fimt. Għax dak iż-żmien kien ikun hemm tliet gruppi. Min jiġi l-ewwel u mbagħad trid tilgħab biex jitilgħu tnejn u kienet tkun jibsa, ja? Jiġifieri Schreiber niftakar fuq il-flezzijiet bin-nies. Tant kienu kun hemm nies li anka fuq il-frezzijiet kienu jitilgħu n-nies. Għax laqas ikun jasagħhom. Fimt, u kienet tkun ġifieri dejjem akkanit illum. U ċ-ċelebrazzjonijiet hawn ir-raħal. Ċ-ċelebrazzjonijiet kienu jsiru mbagħad ġa ħalluqa, fintendi b'dawra ma' ħalluqa, bil-karozzi u bit-trakkijiet, u mbagħad xi banda. Fimt, affarijiet żbieħux. Għax dawn mhux ma jsirux ta' kuljum hemm ngħidu. U barrek dak iż-żmien meta tkun promozzjoni taqgħet il-ħalluqa. Fim kollha ġifieri m'hemmx politika, m'hemmx gażini tal-banda, qisu t-tip tal-futbol, fim taqgħet il kulħadd. U mbagħad qisu beda kapitlu ġdid f'ħajtek għaliex minn ħalluqa. Ħa ngħidlek, ġew dak iż-żmien iż-żurriq kienu talgħu minn second għall-first għax ma kienx hemm premier. U dawk kellhom coach, Alla jaħfillu l-Pawlu Farrugia. U dan kien it-timiet tat-tert kienu mur isegwihom. Fimt? Riedni mur u barrek kien hemm Alla jaħfillu Baskal Farrugia miż-żurriq imma kien miż-żewġ ħalluqa u l-istess xtaqni mur u kienu ġewwa għalija, jifri ftiehem u bejn il-kumitati dawn għax inlaqas kont preżenti u kont mort magħhom, fimt? Kont mort maż-żurriq. Li dak iż-żmien kienu tal-law first tal-ewwel darba. U jiena bqajt dejt nidħak għax qed tara x'differenza minn qabel għalissa. Kont xtrawk 1250 lira Maltin. Dak iż-żmien għal player. Dak iż-żmien playaw ċifra rekord u ċifra rekord għax dak iż-żmien player ta' Third Division, jien kont Third Division, mort first. Kien rekord. Jiġifieri dak il-prezz mort rekord dak iż-żmien. U per eżempju, għax jien dinja affaxxinawni ma' żminijiet ara kemm inbidlu żminijiet illum il-ġurnata qas ix-xomhom daw karawek. Dażgur. X'differenza hemm bejn plejer ta' dak iż-żmien u plejer tissa tal-lum. Ovvjament iż-żminijiet inbidlu anke l-infrastruttura u hekk. Ismani, jien dak iż-żmien. Teknika. Jien il-futbol kont uħobbu. Jien immur biex nieħu pjaċir nilab il-futbol, ma kontx immur għall-flus. U lak kien hemm kuntratti ta' xejn. Jifri aħna konna netħallsu xi 50 cents.
ta' training mażżurja. Fint, 50 cent, kellu tu wara xahar jew xahar, kellu tu na xi ħaġa tal-ispejjeż tal-karozzi jew tal-linja. Fint, u barrek darba kultant kienu jkollna xi bonus. Kien hemm xi logħba u jtuk pereżempju jgħidulek għandek 60 lira Maltin bonus. U jekk tkun riserv tieħu xi 30. Fint, jiġifieri dawk li konna nieħdu. Jien li ħadd m'hemm tiż-żuriq kien li sifirna. Li tilab ma timiet ta' barra. Si, għax inti għamilt minn staġuni ma' zuri. Minn staġuni. Mux ċajta u kol. U nafli rbaħt l-effej trofi maħkom. Għajdinna naqra, x'tiftakar l-iktar memori? Tlajna tlid-darbit final ta' trofi. Tlifnija darbtejn u rbaħnija darba. Fl-1985. Fimni, da kienar kon skurjajtu għol, tibqa memoria dik sabiħa. Nukunu nul l-erbaħt, kem don premier. U barrek, ħadna sem, tlid darbit fl-Europa. Darba l-ewel sena mal-ħajduk split, li dak iż-żmien konna kolla Maltin, konna nderitrat, jien meta labna ġa split. Kolla konna Maltin. Fim, labna darba mal-Bajordingen, tal-Germania, u darba ma-Rexham, ta' Wales. Ifimni, li t-mur emmek, t-laf ma timietek, kif jilqawk, il-lukandi, t-prepara daw il-lobit, għalik t-iex ħagġon uru. U kif kontu t-preparaw ruħkom bħala tim ta' zorri, fil-sens, għarraj, t-tmarru ġo pajis barrani, t-ħossukom jiskom. Il-preparamenti kienu jkunu. Differenti kienu jkunu minn għaw minn kampjonati domestiċi? Le, għabel, meta. Meta fil-lika u matul l-istaġun konna nitrenja u l-graw ta' Żurrieq. Però mbagħad meta tkun nidħol fl-Ewropa, l-ewwel net tibda titrenja mill-Lulju. Fl-eqel tas-sajf ġieli kont inkun il-baħar nitlaq ngħidel għaxar irid imur it-training, għax baħar ma kont għax tibda kmieli. Fim, u konna għamilna żmien, konna ninżlu l-Marsa nitrenja, u x'hemmhekk il-Marsa billi kien hemm daqsxejn ħaxix, konna nitrenjaw daqsxejn hemmhekk. Jiġifieri preparamenti dawk ishom kienu, fim, tibda kmieni l-istaġun kważi ikollok sajf. Fien, għax il-lobit jibdew f-settembru, jikunu kmina, l-għort jittiprapara, u forsi ta' meċi ġiġ friendlis. Fien, dawk li kienu jikunu preparamenti. Fl-1987, spiċċajt minn Mażurrieq. Minn Mażurrieq. X'kienet imma raġuni, għax kienet deċiżjoni minn ħatija, kew minn ħata t-tnejn? Tanejlek, dak iż-żmien imbagħad jisni bdejt nitlef posti Mażurrieq. Bdew jiġu players, għax qabel konna kważi kollha miż-Żurrieq. Waqta jiena u Oliver kien hemm u kien hemm xi wieħed mill-imqabba mba bdew ġew jgħin iktar minn barra Żurrieq u anke barra nim bdew jiġu u bdejt nitlef posti fimni. Dak iż-żmien mbagħad kienu kellmuni ħalluqa, niftakar kienu qed jerġgħu jiċċallenġaw biex jitilgħu. Fimt f'nofs is-season kien kellimni Franz għalli ma tixtieqx terġa' qed tkun niġi iva. U kienu reġgħu ftiegħhom huma Żurrieq u kien ġejt ma rġgħet ma' ħalluqa. Imbagħad wara li għamilt ma ftit żmien ma' ħalluqa, mbagħad inti toqgħod birkirkara dik il-kara. Ħanejlek li mbagħad iż-żminijiet jinbidlu. Eżatt. Jien il-futbol ma rridux b'xogħol. Jien il-futbol għal gost u ma rridx ikolli dik il-rabta. U dak iż-żmien kont iżżewweġ, kelli tfal, ifimni kont nara l-bogħod biex noqgħod niġi minn birkirkara ħalluqa, kienu ġew ħall-Balzan li huwa taqrib u ddeċidejt li mmur ma' ħall-Balzan. Kif spiċċajt mbagħad player coach? Għamilt l-ewwel kont player u ma ħalbazzawn l-istess kont ta' qalbi, ma minn kont dejjem kont tal-qalbi. Darba mbagħad ħajruni għax inkont għamilt il-kors tal-coaching. Fim sewwa. Kienu ħajruni ħalbazzawn biex inkun player coach u aċċettajt. Però ifimni hemm ir-responsabilità. Hemm ir-responsabilità coach ifimni. Titmur dejjem ma' training. Per eżempju, titmur tara t-timijiet l-oħra, ma meħat il-lab, ma għandek rabta. U jien kif jgħidlek, jien il-futbol ma rridux b'xogħol. Fint għax imbagħad għandek il-familja titqassam il-bilanċ. Fint u mbagħad waqaf tifimni. Illum, Francis. Illum għadni. Il-futbol għadni ħobbu, immur il-ground, lob fil-fatt, fil-Father's Day, ħanejdlek dej. Jien li t-tfal għandi t-tfal. Nejt taf xie xtruli biljet il-gold ticket biex imur nara l-Malta. Jien dik, nejdilom xtruli dik biex ta' parsi ta' unni xaħġa. Il-gold ticket u mur nara l-lobit kolla ta' Malta. U t-tfal tija kem xaħat li? Ejwa, kem dit-tifel ta' nofs, Andru, lab ma' Birkirkara, lab ma' ħal-Balzan fil-Premier, mbattu kien mal-kura, pero mbatt kellu inġeri fil-koptu kellu jgħaf. Fim, il-futbol u barrek għadni kull nartaħat imur nilab.
kunna taħat mur l-infetti, niltaqaw ħbiebek għal-gost, sempliċiment biex nibqa' attiv. Eżatt. Però l-ground ġifieri wans li jiftaħ nerġa' nibda mmur. Francis, wasalna fit-tmim ta' din l-intervista, nirringrazzjak minn qalbi f'isem il-banda tal-Unjoni, il-Soċjetà Filarmonika tal-Unjoni, talli oġbok tiġi hawnhekk iġġeddilna ħafna memorji sbieħ. U vera nieħdu pjaċir nitkellem qas ikun irid niskriċċa il-ħin. X'messaġġ qabel ma nagħlqu din ir-rokna tiegħek speċjali għalik. X'messaġġ tgħaddi lill-ħalluqin, speċjalment dawk iż-żgħażagħ li forsi għandhom in-namra tagħhom għall-futbol u anke forsi disċiplina sportiva oħra wara kollox għax llum il-ġurnata mhux futbol biss. Mhux futbol biss. Jispikkaw ċertu atleti Maltin. Ifhimni, m'għandhomx għalfejn jaqtgħu qalbhom, il-futbol huwa sport li iżommok attiv, ta' meħbib ġodda. Jifieri, u ħalluqa ġifieri dejjem ħarġu plejers tajbin, fim, anke qed tilgħab third division, ġifieri issa dis-sena kellhom l-unur li jitilgħu bħala champions, nifirħilhom minn hawn, u ġifieri jekk hawn xi ħadd li hu dilettant u veru jħobb il-futbol, għandu jattendi n-nursery għax minn hemm jista' jikber. Grazzi ħafna Francis tal-li kont magħna. Grazzi tal-istedina. Grazzi lilek.